L-aħħar żviluppi żvelati l-ġimgħa dwar l-allegat sit tal-kumpanija 17 Black waslu sabiex għal darb'oħra isem pajjiżna spiċċa taħdel l-ikraħ. Fil-fatt l-aħbar żvelata minn Reuters u The Times of Malta kienet ikkwotata wkoll minn qatt aġenziji tal-aħbarijiet internazzjonali. Fosthom The New York Times li ppubblikat artiklu b'informazzjoni dettaljata dwar li l-kumpanija sigreta imsemmija fil-kitbiet tal-ġurnalista maqtula Daphne Caruana Galizia, 17 Black allegatament hi ta' direttur f'konsorzju li ntażel biex jibnu jħaddem il-Power Station ta' Dellimara. Anke s-sit elettroniku Repubblika.it semmit il-fatt li l-kumpanija ibbażata f'Dubai hi marbuta mal-interessi ta' persuni prominenti tal-Gvern Laburista Malti. Dan anke skont ir-rapporti żvelati oriġinarjament minn Daphne Caruana Galizia li kienet żvelat l-eżistenza tal-kumpanija. L-aħbar li qed tkompli tħammar wiċċ Malta kienet irrappurtata wkoll mis-sit elettroniku Antimafja Duemila. L-informazzjoni żvelata l-ġimgħa qed wassal għal attakk ieħor fuq ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Kien żvelat li s-sit ta' 17 Black u Jorgen Fenech, kap eżekuttiv ta' Thomas Group li jagħmel parti mill-konsorzju Electrogas. Min korrispondenza żvelata fix-xhur li għaddew, 17 Black kellha tgħaddi pagamenti ta' 150,000 euro fix-xahar lill-kumpaniji Harnville u Tilgate, il-kumpaniji sigriti fil-Panama li kienu ta' Conrad Mizzi u Keach Kembri rispettivament. Dan ifisser li Conrad Mizzi u Keach Kembri kellhom jirċievu pagamenti ta' 150,000 euro fix-xahar kull wieħed minn kumpanija li issa sar magħruf li hi ta' wieħed mill-operaturi tal-Power Station ta' Dellimara.